8 ta' April, Santa Giulia Biliard, reliġjuża, għexet bejn l-1751 u l-1816. Giulia twildet minn familja devota ta' Gabillotti, mill-Grigal ta' Franza. Minn kmieni uriet ġibda profonda lejn il-ħwejjeġ spiritwali u ta' 14-il sena għamlet weda ta' kastità perpetwa. Sentejn wara waqgħet disgrazzja fuq missiera, tilef ir-razzett u l-għeliqi tiegħu u minħabba f'hekk Giulia kellha toħroġ mid-dar u tmur taħdem. Kienet żagħżugħa li l-imħabba tagħha lejn Alla kienet tinħass u tittieħed minn oħrajn, tixtieq li tkun ta' għajnuna spiritwali liż-żgħażagħ ta' madwarha. Kellha l-permess lejn is-sena 1770 meta kellha madwar 19-il sena li titqarben kuljum, ħaġa li ma tantx kienet komuni f'dawk iż-żminijiet minħabba l-ereżija ġansensista. Imma mbagħad meta kellha 23 sena seħħet ġrajja li ħalliet effett ikraħ fuqha. Sar attentat fuq il-ħajja ta' missiera u x-xokk kellu tant effett fuq il-mara żagħżugħa li hi bil-biża' baqgħet ipparalizzata, baqgħet inkapaċi, zoppa u fis-sodda għal 30 sena li ġew wara. Imma l-ispirtu tagħha ma tkissirx, il-ħajja mistika fid-dar u l-għaqda intima tagħha ma' Alla saru aktar profondi. Matul is-6 snin terribbli tar-Rivoluzzjoni Franċiża bejn l-1789 sa l-1795 diversi drabi kienet fil-periklu tal-mewt mir-Repubblikani u għalhekk malajr kellha tmur postijiet oħra u finalment terġa' lura f'posta. Kien possibbli tisma' qudies u titqarben biss darba kultant meta xi saċerdot maħrub kien ikun fil-qrib. Minkejja dan kollu, Giulia komplet tmexxi l-ħidmiet tagħha ta' karità mid-dar tagħha, ħerqana b'mod speċjali biex tbatti għat-tagħlim żbaljat ta' żmienha billi tipprovdi permezz ta' ħbieb twajba għall-edukazzjoni tat-tfal f'qar orfni u aktar tard għall-bniet in ġenerali. Bil-kooperazzjoni ta' xi wħud, is-superjur tal-hekk imsejħin tal-patrijiet tal-fidi, Santa Giulia fl-aħħar f'Awwissu tas-sena 1803 meta kellha 52 sena għamlet il-ħidma tagħha fuq bażi permanenti billi waqfet l-Istituti tas-Sorijiet ta' Notre Dame. Fis-sena ta' wara, il-qaddisi li allura kienet għadha ma tistax timxi, kienet imħeġġa minn qassis biex tagħmel pass u timxi għall-imħabba tal-qalb ta' Ġesu u hi sabet lilha nnifisha imfejqa għal kollox mill-paraliżi tagħha. Hi issa setgħet tiddedika l-qbija ta' 12-il sena ta' ħajjitha biex ixxerret l-istitut tagħha. Waqfet xi 10 kunventi fi Franza u fil-Belġju minkejja l-oppożizzjoni li sabet u li ma kinux jifhmuha. Kellha tivvjaġġa ħafna, spiss fuq il-karettun jew bil-mixi. Is-saħħa u l-karaġġ tagħha ma kellhomx limiti. Mietet fit-8 ta' April tas-sena 1816 fl-età ta' 65 sena u ġiet iddikjarata qaddisa fl-1969 mill-Papa Pawlu VI. L-immobilità ta' Santa Giulia Biliard bl-ebda mod ma fixklet l-attivitajiet tagħha. Minkejja d-dbatija tagħha hija rnexxielha tgħin fit-twaqqif tal-ordni ta' tagħlim li kienet tipprovdi tagħlim kemm tal-fuqra kif ukoll tas-sinjuri. Kull wieħed u waħda minnha għandu l-limitazzjonijiet tiegħu. Iżda l-agħar marda li wieħed jista' jkollu hija l-paraliżi spiritwali għax din iżżommna milli nservu lil Alla hawn fuq l-art u wara immorru ngawduh fis-sema. Minkejja li Santa Giulia Biliard ma ħallitx il-limitazzjoni tagħha tillimita minn dak li ridet tagħmel għal Alla, dik tagħha kienet prova li rikjediet ħafna paċenzja min-naħa tagħha. Aħna kemm nipprattikaw għall-paċenzja
meta nkunu għaddejja minn kull xorta ta' provi. It-2 ta' Frar tas-sena 2018, fl-omelija tiegħu fid-dar ta' Santa Marta, il-Papa Franġisku qal dan li ġej. Nitolbu lil Mulej biex itina il-virtù tal-paċenzja meħtieġa minn min jinsab f'mixja u jġor fuq spallejh diffikultajiet u provi. Ġagbu l-Apostlu jikteb li meta il-fidi tgħaddi mill-prova tiġġenera l-paċenzja. Xi jfisser li nieħdu paċenzja fil-ħajja meta ngħaddu mill-provi? Mhux faċli tifhimha din. Irridu nagħmlu distinzjoni bejn il-paċenzja Kristjana u r-rassenjazzjoni, bejn il-paċenzja Kristjana u s-sens ta' telfa. Il-paċenzja Kristjana hi virtù ta' min hu miexi, mhux ta' min hu wieqaf u magħluq. Meta bniedem ikun miexi jiltaqa' ma' sitwazzjonijiet li mhux dejjem huma favorevoli, għalija il-virtù f'mixja turi il-veru paċenzja tagħha f'dawk il-ġenituri li twildulhom tarbija marida jew diżabbli. Imma l-grazzja t'Alla li hu ħaj, dawn huma n-nies paċenzjużi. Dawn irabbu l-ulied tagħhom b'imħabba sal-aħħar u mhux faċli ġġor pis bħal dan għal snin sħaħ. Madankollu il-ferħ li għandhom ulied ittihom il-forza biex jieħdu paċenzja u din mhux rassenjazzjoni, jiġifieri din hi l-virtù li tiġi meta bniedem ikun f'mixja. Il-paċenzja nisranija ma timxix fit-triq tat-telfa. Mill-oriġini tal-kelma paċenzja għandna aktar x'nitalmu. Fit-tifsira tal-kelma jidħol ukoll is-sens ta' responsabbiltà għax min jieħu paċenza ma jmilx taħt id-batija, imma din terfgħu il fuq bil-ferħ. Il-paċenzja tfisser li wieħed jaffaċċja d-diffikultà mhux jgħaddiha fuq spallejn ħaddieħor. Il-paċenzja hi l-għerf li wieħed jaraf jiddialoga mal-limitazzjonijiet tiegħu. Jekk inħarsu lejn l-istorja tas-salvazzjoni, kompla jgħid, naraw il-paċenzja ta' Alla, missierna li mexxa lil poplu rasu wiebsa kull darba li dan kien jagħmel xi idolu u jibda jħares lejn lejh naħoħra. Il-paċenzja wkoll dik li l-missier tagħna tas-sema għandu ma' kull wieħed u waħda minna meta jakkumpanjana u jistennina. Dan u Alla li bagħat lill-Ibnu biex bil-paċenzja jerfa' fuq spallejh il-missjoni tiegħu u brida soda jaffronta l-passjoni. B'dan f'moħħna, illum nistgħu nitolbu għall-poplu ta' Alla, Mulej, għati lill-poplu tiegħek il-paċenzja biex jaraf jerfa' l-provi u nitolbu wkoll għalina ta' kemm il-darba ma konniex paċenzjużi, meta l-affarijiet ma jmorrux kif irriduhom u jitlalna. Imma iqaf ftit, aħseb fil-paċenzja ta' Alla l-missier. Il-paċenzja hi virtù sabiħa, nitolbu ilu lil Mulej. Talba. O Alla li tista' kollox, insejjaħt lil Santa Ġulja Biljard biex twieġeb bil-ferħ għall-imħabba ta' ibnek mislub, billi ddedikat ħajjita għall-edukazzjoni tat-tfal minkejja l-limitazzjonijiet li ġarbet. Għamel li it-talb u l-eżempju tagħha jispirawna biex aħna wkoll inwieġbu b'paċenzja mimlija mħabba lejn Ġesu imsallab u naqdu l-bżonnijiet ta' ħaddieħor biqdusija vera u mill-qalb. Nitolbuk dan bi Kristu Sidna. Amen.